Inti bis-serjetà? Til-ġimgħa sfidajt li l-nifsi biex insajjar ikel Malti biss għal-ġimgħa sħiħa. Ser nibdew b'deżerta u ħanibdew bit-torta tal-lewż. Ser inħalli l-measurements eżatti tal-ingredjenti u anki l-metodu fid-description. U jekk tridu taraw x'ser nisajjar id-darba li miss kemm tafsu follow jew inkella idħlu fuq YouTube u taraw il-video sħiħ. Imma ovvjament kull torta tibda bl-ġina. Biex għamilt l-ġina bdejt billi ħallat il-melħma tqiegħ u wara ħawwadt il-butir bidi billi użajt ir-rubbing method. Jekk għandkom food processor dal-proċess ikun ħafna iqsar so jsuggest li tużawha. X'inhi taħlita ġitisa breadcrumbs żitt l-ingredjenti l-oħra u waqgħat l-ġina bidi. Fl-aħħar dawarta bil-cling film u ħallejta tistrieħ fil-friġġ għal madwar siegħa. Sa dan it-tant il-ħaqt għamilt il-mili. Għal-mili bdejt billi ħawwatt sew il-butir ma' zokkor. Malli rajt li t-zokkor inkorpora sew mal-butir żitt il-bajt u erġajt ħawwatt. Wara ħallat il-lewż mitħuma tqiegħ u tfajtu ftit ftit ma' taħlita l-oħra. Qisu 3 darbiet. Fl-aħħar ħawwatt il-qoxa tal-lummija. Wara siegħa bdejt niftaħ l-ġina. By the way, din hija riċetta ta' Nanna Mari u hija waħda mit-torti favoriti tiegħi li tagħmel hi. In-nana tħobb tagħmilha safta ġam tal-apricot fil-qiegħ ukoll u wisq tiġi tajba għax taqta' ftit mit-toma tal-lewż. Fuq Instagram rajt li xi ħadd jitfa' taħlita f'torta tal-piping bag u ma nafx għala, ħsibt li idea tajba li nagħmel hekk jien ukoll għax ma kinitx għax it-taħlita kienet tikwis u veru ma kienx faċli u spiċċajt xorta kelli nxerri dabli marfa. In-nan qalt li tisbaħ il-wiċċ tat-torta bi ftit ilma mħallat mal-ġam, allura jien għamilt l-istess u ddeċidejt li nżejjinha bi ftit almond flakes. Sejjarta fil-forn f'180 grad għal 50 minuta sakemm rajt li l-wiċċ ħal-kulur. Mela ħanduqha ħana kif ġiet. X'inhu dak apricot? Jaa. Inti bis-serjetà? Tajba ġiet. Jiena Simili bħal tan nanna ta'. Tajba ħafna. Pasta jaq.